Tnieda uffiċjalment il-programm tal-Karnival ta' Malta din is-sena bl-avvenimenti ewlenin se jsiru fil-Belt Valletta u l-Furjana bejn it-28 ta' Frar u l-4 ta' Marzu, filwaqt li bħal kull sena wkoll se jkun hemm il-parata tradizzjonali tal-Banet fit-Triq il-Kbira San Giuseppe fil-Ħamrun il-ħadd li ġej. Ta' kull sena l-Karnival ta' Malta jiġbed eluf ta' nies kemm minn pajjiżna kif ukoll minn barra li jżuru gżiritna appost tal dan l-ispettaklu tradizzjonali fil-kalendarju kulturali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici tenna li l-Karnival qed ikompli jikber sena wara oħra bis-saħħa tal-impenn u d-dedikazzjoni ta' dawk li jaħdmu fuqu biex jagħmluh suċċess. Fejn din hija festa mill-isbaħ ta' kreattività illi tiċċelebra il-wirt kulturali ta' pajjiżna. Din hija festa illi ilha magħna ħafna u ħafna snin, immaġinaw ftit tmur lura żmien il-kavallier. L-attivitajiet jinkludu sfilati u irjiet u festi marbutin mal-ikel tradizzjonali tal-Karnival fost oħrajn. Din is-sena l-programm uffiċjali se jinkludi 18 il-kumpanija ta' sfin kompetittivi, 14 il-karru trionfali, 3 karrijiet tal-kumpaniji ir-re, 5 installazzjonijiet u maskeruni. Il-programm ta' din is-sena huwa mżewwa wkoll kemm b'attivitajiet tradizzjonali bħal arċilla li din is-sena se seħħ fi triq l-ordinanza fil-Belt Breċta bil-pinna ta' Michael Spanjol bid-direzzjoni u produzzjoni ta' Joseph Gallia. Id-direttur artistiku tal-Karnival Jason Busuttil stqar kif qed jaraw livell kbir f'kollox kemm fil-karrijiet isfin u l-kostumi li jpaxxu lil kull min jattendi għall-Karnival Malti. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll iċ-chairman u l-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Aron Zara u Franza Ġus rispettivament. Il-programm sħiħ nazzjonali tal-Karnival ta' Malta jinsab fuq is-sit uffiċjali festivals.mt/Karnival.